qabelkom ħallinniet. Inselmulkom, bibtana nisperaw li tinsabu tajbin il-jum il-missiri tajjeb. Għara kem jenda vot kont l-ikla tal-Father's Day, tlaqtu ġejta unek biex namlu il-program. Dan, għandek kol. Min? Il-mara. Intom jek taraw xaġa interessanti, ibatunna fuq shooter@danusan.com. Għarit, ġej, ħanibatumlok. ċara. Biex nħalla, sat peress li ħanitla ħanifrankat tal-Father's Day, ma. Vera, setaw frankaw jelek. Hemma, ninsaw il-bicċa. Li tkun missirija xaħġa sabiħa ħafna u bħala missirijiet għandkom iżommu f'moħħkom dawn il-5 frażijiet illi tajjeb li tajdhom l-tfal tagħkom. L-ewwel waħda, jiena inħobbok bħala missierek tagħmel x'tagħmel. Mux kulħadd jaqbel magħha, però ejja nifhmu x'qed ngħidu hawnhekk. Hawnhekk qed nifhmu kif jgħidu l-Ingliżi. You have someone in your corner, dejjem tajjeb, taf kif tal-boxing. Ġifieri tagħmel x'tagħmel, ħajkun hemm xi ħadd illi jisimak. Jekk di ma ngħidux u ma nagħmluhiex, allura tfal jista' jkun illi ħajamlu. Kun jibżaw jitkellmu. Ta' moħħhom jibżgħu jitkellmu. Fil-tajjeb u fil-ħażin. Ma tkunx taf mhix għaddejjin ukoll. Ekku, jiena missierek u qiegħtaw biex nisimak. Issa di tajba, ħanajdlek għaliex. Għaliex hawn ġenituri li jkunu son pulizija moħħhom biex jaraw x'qed jagħmlu ħażin u jgħidu magħhom u tuhom il-punishment qed jagħmlu ħażin. Mhux qed ngħidilkom illi ċertu dixxiplina mhix tajba, imma importanti li l-itfal tisimgħuhom għalhekk ikunu qed jagħmlu kemm it-tajjeb u kemm il-ħażin iżommukom taf kif fil-loop tal-komunikazzjoni. Frażi oħra importanti, kemm jien kuntent li jien missierek. Ta' mhuwiex inti, naf li tidher xi imma. Mhux missierek, kompli ħażin. Oħra tajba li tipo isma' jiena hija hemmhekk biex nisimak. Jista' jkun ma ngħid xejn imma nisimak dejjem. Tajjeb. U tagħmel x'tagħmel imħabt ilejk ma se tinbidel. Proset, aħna sabiħ. Issa jiena ġitni l-idea li mmur u nintervista l-missierek. Illa lu anka jien konser nintervista l-missierek. Tista' tħallini xi ħaġa oriġinali, Naħseb mix xebħet tindunaw illi qegħdin ma' Mr. Sander Michael. Michael, kif inti? Mhux ħażin ta' ma ngergilx. Int lejno biex nkunu ċerti li missieru, għax ma tixbħux, jew ma jixbħekx għalhekk. Għandu xi vizzju, kellu xi vizzju meta kien żgħir, jew forsi għad għandu. Vizzju, ħaġa ħażina. Daniel huwa maħbub u ħobbuh. Issa hekk dak huwa vizzju li inti tkun taf tagħmilha mal-ħbieb. Jiena s-tfal mhux kollha bħalu. Għandu li ċerti affarijiet mhux speċjali fejn ma jifhimx, qabad in-nies u għax ikun jaf. U l-oħra li għandu rasu wibsa, ġifieri m'għandek ċans li tbaxxillu rasu. X'inhi dik il-ħaġa li tiftaħar bih imma? L-iktar ħaġa li nieħu pjaċir bih li meta niltaqa' man-nies jgħidu li kemm idaħħakna t-tifel. U jiena ngħidhom dak xogħlu, jekk ma jagħmel xogħlu tajjeb ma titqux. Imma nieħu pjaċir naħseb li hu jferraħ ħafna nies. Il-kappillan ta' semmetu. Għalli għalla ħares ma jkunu ġumma dawk. Eskem daħu ma nażadu għajja kolla. Michael, program qasir. Kull ma ħanajdlek taf x'inhi? Il-jum il-missier tajjeb. Programm mesmewti ma nistax indumu ħafna. Imma nawguralek jum il-missier tajjeb jara tiċċarabla ma' tfal kollha u jkollok jum mill-isba. Ħelwa ġietu. Ħelwa. Issa di li ġejja mhux naqsek ħelwa ħadħarek naqra bħala missier int. Għala. Għax jiena ktibt il-ChatGPT. Għatlu isma' tini l-iktar festi fid-dinja iċċelebrati u tihom l-ewwel xulxin. Tajjeb. U bdej nara. L-ewwel New Year's Eve. New Year's Eve, tifhem għax ħafna pajjiżi jiċċelebrawha, taf kif? It-tieni Christmas Day. Għaru kasa tajjeb. Jiġifieri li tixrob f'nofs il-lejl jiġi qabel it-twelid tal-bambin Ġesu. Ma titqis li ma ħalli. Mbagħad fit-tielet post in-New Year taċ-Ċiniżi. Għamilhom dawn. Allura tifhimha li kwalifikaw. Li miss. Lister. Ejja, kwalifikajna xorta wara ċ-Ċiniżi. Ma jien forsi. Li miss.
Il-Mother's Day Day! hija l-iktar festa ċelebrata wara New Year ta' ċiniżi, ta' wara l-Easter biex niftehom. Naħseb issa U inti tajt. Wasanna. Ekket jarom minn imma le, il-karnival. Karnival qabel Father's Day. Oh, ħan nitlaq li tan-nejk ta' vera. Mux vera. L-ewwel Father's Day u mbagħad il-karnival. Happy Father's Day!